Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Bonġu, kif intom illum? Bħalissa qed nirranġa ftit dawn l-ittri. Tawduli kollha! Għandi dawn l-erba' ittri li skoprejna dan l-aħħar. Ejja naraw jekk tiftakruhomx. L-ewwel waħda hija din. Għandna din litra tonda. Litra O. O bħal oċean jew organi. Imbagħad għandna din. Ittra b'siq twila u ras tonda fuq net. Litra P. P bħal papra jew pjanu. Issa hawnhekk għandi litra N. N bħal nanna jew nies. U l-aħħar waħda dik li tagħmel il-ħoss qawwi mal-gerżuma. Litra U. U bħal qamar jew qabża. Tafu kif jiġu wara xulxin dawn. Ħanara, l-ewwel proset, l-ewwel għandna litra N. Ekku, diki. U wara l-N għandna il-P. Naħseb litra O jien. Intom x'taħsbu? Ekku, l-ewwel għandna N u mbagħad għandna l-O. Issa jmiss litra P. U l-aħħar waħda litra O. Bravi! Mela għandna N, O, P, E. Kemm intom bravi tfal? Illum huwa jum speċjali fir-razzett. Kulħadd ġab xi ħaġa li jħobb biex jurwhom lil xulxin. Nunu jqum l-ewwel. Nunu jgħid lil sħabu li jagħżel ġugarell li jibda b'littra N. Jien ġibt il-puppa favorita tiegħi, Nanna Kola. Nunu jannaq lin-Nanna Kola tiegħu sew kemm jħobba. Issa jmiss lil Tetu. Tetu jidher ħerqan ħafna biex jibda. Tetu qed iżomm ors f'idu. Jiena żilt litra O, jajja Tetu. Dan huwa l-ors tiegħi. Qed taraw xi ħaġa fuq l-ors ta' Tetu? Dan huwa ors oranġjo. Imma għandu xi ħaġa oħra bl-O. Dan l-ors għandu nuċċali ovali. Kemm affarijiet bl-O f'daqqa waħda? Proset Tetu! Imbagħad tqum Kika. Kika qed iżomm oġġett li bih tista' tpenġi. Jiena żilt litra P u ġibt miegħi pinzell, tgħid Kika. B'dan il-pinzell Kika tagħmel ħafna arti sabiħa. Fl-aħħar imiss lil Zizi. Zizi għandha ġugarell ukoll, imma dan huwa annimal differenti. Jiena żilt litra E, tħabbar Zizi. Zizi toll il-ġugarell tagħha. Ara kemm ħelwa l-qattusa ta' Zizi. Nanna Kola, ors, pinzell u qattus. Il-ħbieb iqattu il-kumplament tal-ġurnata jilagħbu flimkien bil-ġugarelli tal-alfabet tagħhom. Nanna Kola. Ottini. Pittura. ABC, danu tal-Malti l-alfabet. D, F, inkantaw kollu mill-A sa Z. Ġ, K, I,
Mela tfal, għandi xi ftit kliem u għandi bżonn insibilhom l-ewwel ittra tagħhom. Tgħinuni waħda? Iva, grazzi. Ejja ħanibdew mela. Dawn huma litri li għandi bżonn nuża. Hemm N, O, P u E. L-ewwel kelma hija din. Dan l-oġġett nibsuh fuq saqajna. U jidher hekk. Tajt x'tiġi din, Il-P? U le, ma tantx tistema tajba ta'. Forsi l-E? Għalsit? Il-laħwa, litra E għalsit, prosit tfal. It-tieni waħda hija din. Din hija annimal li nsibu ġewwa razzett u tagħmel hekk ara. Taf biex jgħidula dik tfal. Naġa, bravi, litra N. Issa għandi l-aħħar żewġ kliem tfal u l-aħħar żewġ itri, il-P u il-O. Dawn huma il-kliem. Il-P fejn għandha tmur? X'taħsbu? Pitazz! Mela allura il-O tmur ma' l-ornament. Bravi! Il-pitazz huwa dak il-ktieb li nużaw ħafna l-iskola biex nieħdu noti fuqu. U ornament huwa oġġett biex inżejnu bih, bħal pereżempju mas-siġra tal-miliet jew fil-kurutur tan-nanna. Kemm ħadd gost niskopri l-affarijiet magħkom illum. Komplu skopru u ħudu pjaċir. Jiena minn hawnhekk daqshekk u narakom għall-avventura li jmiss. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.